Għal-gvern dan huwa l-aqwa budget fl-istorja. Il-Prim Ministru qiegħed għajnuna massiva biż-żieda l-għoli tal-ħajja kif imħabbra mill-Ministru tal-Finanzi tkun ta' €4.66 għajnuna li ser tibqa' tiġi ntaxxata. Iż-żieda fil-kola għas-sena d-dieħla ġifieri żieda tal-għoli tal-ħajja se tkun dik ta' €4.66 fil-ġimgħa. Waqt preżentazzjoni twila l-Ministru Clyde Caruana wera biċ-ċar li l-Gvern mhux inkwetat bid-dejn ta' aktar minn 11 biljun li l-poplu jinsab mobbi bih. Il-pis tad-dejn baqa' taħt il-50% tal-prodott domestiku gross u sal-aħħar ta' din is-sena huwa mistenni li jkun ta' 47.1%. Bil-preżentazzjoni tal-Ministru stess tindika li d-dejn fi żmien 3 snin ser jisplodi għal 14 biljun. Baqa! Dan fil-waqt li l-Ministru nfex f'isterizmu ta' qajjat u tisbit min-naħa tal-Gvern. Dan huwa l-Gvern Laburista! Dan huwa! Lilin mit-tisbit il-budget ma semmi l-ebda investiment fl-Università jew fl-Imkast dan fil-waqt li bqajna mingħajr trasport tal-massa, ebda referenza l-investiment f'Monte Carmeli, ebda skola ġdida, ebda data għall-isptar tal-annimali. Il-Ministru semma kif is-sena d-dieħla ser tiżdied il-Children's Allowance fil-waqt li l-income tax ser tonqos għal familji bit-tfal. Ġenituri ser ikollhom l-ewwel €14,500 ta' dħul li mhux ser jiġu ntaxxati. Imbagħad hemm familji b'żewġ ulied jew aktar li mhux ser iħallsu taxxa jekk jaqalgħu sa €30,000 kull wieħed. Iżda din ser isseħħ 3 snin oħra. Fuq kollox il-Gvern naqas fejn tidħol l-isplużjoni tal-popolazzjoni u l-isfidi li din iġib magħha b'ebda miżuri konkreti.